Żagħżugħ ferrieħi li dejjem biddaħqa fuq wiċċu u li dejjem għamel li seta biex ikun ta' għajnuna lejn ħaddieħor. Hekk ġie deskritt iż-żagħżugħ Nolan Farrugia f'qudiesa tal-aħħar tislima l-istess żagħżugħ mis-Siġġiewi dan wara nhar il-ħamis li għadda Nolan kien involut f'inċident ta' traffiku bil-mutur tiegħu kif kien sejjer lejn ix-xogħol. Bil-Knisja Arċipretali fil-lokal miżawda bin-nies spikkaw lil wien differenti tan-nies preżenti biex jirriflettu l-ferħ li Nolan kien jagħti lil ta' madwaru. Tantu hekk li ċelebrant Tun Chris Ellul xebbaħ lil Nolan ma' warda. Warda li tbaxxik bisbuħija, warda li minsuġa flimkien marbuta ma' zokk ma' fit-zokka bix-xabba. U din hija l-warda ta' ħbiberija. Hija warda marbuta maż-żokk tal-fidi. Marbuta bħala żagħżugħ f'razzjoni ma' Ġesu. Li seħibna kien ifittex ta' żagħżugħ, kien ifittex li jaraf l-Alla. Dun Ellul li ħadem miegħu fl-aħħar snin fil-grupp tal-Abbatini u anki dak taż-żgħażagħ għalli Nolan għaraf lill-Alla u fittex dejjem li femilu ikun tajjeb. Tul l-omelija u fakkar fit-tlet affarijiet li jirriflettu lil Nolan u tkellem dwar dak li jagħmel u kiseb fil-ħajja. Dun Ellul għalli Nolan kien bniedem kalm li bil-kalmezza tiegħu fittex li jaraf u jisma' lil dak li jkun. Nolan kien ukoll ħabib li fittex li jgħix id-tbatija mal-kumplament u mhux biss ikun hemm fit-tajjeb. U l-aħħar u mhux l-inqas il-ħaġa li Nolan żgur li jibqa' mfakkar għalija hija tbissima tiegħu u Nolan f'ħajtu wera l-importanza ta' tbissima fil-ħajja tagħna ta' kuljum.